se nitkellmu fuq id-dinożawri T-Rex u l-mistoqsijiet il-kbar tal-ħajja. Mistoqsijiet bħal kif beda l-univers? Min hu l-bniedem? U x'inhu d-destin tagħna? Mistoqsijiet li jsaqsihom it-tifel tiegħi ta' 7 snin, li jsaqsihom il-filosofu, li jsaqsihom ix-xjentist, u li f'xi ħin jew ieħor tal-ħajja tagħna jiġu dawk il-mumenti meta ngħidu nħarsu madwarna, naraw dak il-kobor infinit tal-univers madwarna. U tistaqsi ma dan kollu minn fejn ġie? U jiena x'post għandi f'dan l-univers? X'inhu l-għan tiegħi? X'inhu l-iskop ta' ħajti? X'inhu d-destin tiegħi? Hemm żewġ kampijiet, jiena għamilt żewġ kolonni hemmhekk kif qegħdin taraw. Dan mistoqsijiet nistgħu nweġbuhom l-ewwel nett mill-kelma talla l-Iskrittura. Però hemm ukoll filosofija alternattiva, differenti. Il-filosofija tal-evoluzzjoni, it-teorija tal-evoluzzjoni. It-tnejn iwieġbu dan il-mistoqsijiet, imma r-risposti li jagħtu huma differenti. L-ewwel waħda, fil-bidu Alla ħalaq, naqraw fl-ewwel kliem tal-Iskrittura. Mela, la kien hemm bidu, l-univers għandu bidu. Imma Alla li ħalaq l-univers kien qablu, Alla huwa etern. Fil-waqt li t-teorija tal-evoluzzjoni tgħid l-univers materjali f'xi forma jew oħra huwa etern. Fil-bidu Alla ħalaq il-ħolqien huwa xogħol il-ħallieq. Skont it-teorija tal-evoluzzjoni l-univers, il-ħajja, l-bniedem evolvew b'kawżi naturali mingħajr direzzjoni intelligenti. Fil-Bibja naqraw li f'60 il-Mulej jagħmel ismewwiet u l-art. L-evoluzzjoni tgħidilna li l-univers preżenti evolva fuq perjodju ta' 13 biljun sena. In-numru dejjem inbidel minn żmien għal żmien, bħalissa xi 13 biljun sena qegħdin jgħidu. L-Iskrittura tgħidilna li Alla temm ix-xogħol u waqaf fis-7 jum ix-xogħol tiegħu. Ix-xogħol tal-ħolqien issa huwa wieqaf fil-waqt li l-evoluzzjoni tgħid li hija proċess kontinwu li għadu sejjer u jibqa' sejjer. Bħalli kieku l-ħolqien jibqa' dej. Bibja naqraw li il-ħolqien kien tajjeb ħafna. Id-tbatija, il-mewt huma kawża ta' dnub li ġie wara l-ħolqien. Fil-waqt li t-teorija tal-evoluzzjoni tgħid li t-tbatija u l-mewt huma l-forza kreattiva fi kliem Darwin survival of the fittest. Min jiflaħ iħawwel, Genesi jirrepeti xi 12 darba li l-ħlejja ħajjin inislu skont ġenshom. Il-klieb jagħmlu l-klieb, il-qtates jagħmlu l-qtates il-bqija. Imma f'teorija tal-evoluzzjoni klassi ta' bejjem tevolvi bil-mod fi klassi totalment differenti. Għandek ir-rettili, il-dinożawri li eventwalment jinbidlu jsiru għasafar. Alla ħalaq il-bniedem fuq xbija tiegħu. Teorija tal-evoluzzjoni tħares lejn il-bniedem sempliċement bħala annimali ieħor, evoluti iktar minn ħadd ieħor forsi, iva, aktar moħħ ikbar, kapaċi jimxi fuq saqajh u x'naf jien, imma essenzjalment il-bniedem u xadin u kelb u pjanta huma essenzjalment l-istess ħaġa. Dawn mela huma żewġ kolonni. Liema waħda minnhom hija korretta. Ħalli inħarsu ftit lejn l-evoluzzjoni, lejn il-ħolqien minn l-aspett xjentifiku. U rrid nkun ċar mill-bidunet li hawnhekk m'għandniex ġlieda bejn ix-xjenza kontra l-Bibja. Kultant nagħtu dik l-impressjoni, kultant għandna dik l-impressjoni li għandna ġlieda bejn ix-xjenza u l-Iskrittura. Mhux il-każ. Alla huwa l-awtur ta' tnejn ta' dawn iż-żewġ kotba. Wieħed dak li naraw bajnejna kollu stampi, in-natura madwarna.
U l-ieħor l-awtur tal-ktieb l-ieħor mingħajr stampi kollu kliem il-Bibja. L-istess awtur huwa l-awtur tal-ħolqien u tal-Iskrittura, le m'hemmx konflitt bejniethom. Wara kollox, ix-xjenza moderna issib il-bażi tagħha fix-xogħol ta' xjentisti Kristjani li kienu jemmnu falla. Kienu huma li mexxew ix-xjenza l qudiem u tawa l-bażi soda li għandha llum. U llum issib xjentisti insara daqskemm issib mechanics insara u kemm issib farmers insara. M'hemm l-ebda konflitt bejn li tkun xjentist u li tkun ukoll Kristjan. Le, mhux ix-xjenza kontra l-Iskrittura. Imma teorija partikolari li aktar filosofija mill-xjenza, it-teorija tal-evoluzzjoni, iva, hemmhekk għandna xi ngħidu. Għaliex il-mod kif naqraw in-natura jista' jkun żbaljat u iva. Jekk inti tilbes in-nuċċali l-ħażin tara kollox imċajpar, tara kollox il-kulur tan-nuċċali li qed tilbes, kif se naraw. Rridu ngħidu wkoll li x-xjenza mhix l-unika sors ta' tarif. Bħalli kieku mix-xjenza biss inġibu l-informazzjoni. Jekk insaqsikom x'ġara waqt l-assedju pas-seklu 16 ta' żmien La Valette. Tista' x-xjenza tagħtina tarif x'ġara u ma ġarax? Hardly, hux vera. It-tarif ta' x'ġara f'affarijiet li m'għadhomx magħna li huma fil-passat inġibuh minn kitbiet, minn dokumenti ta' nies li kienu preżenti f'dak l-avveniment u allura jistgħu jgħidulna x'raw bajnejhom mhux ma rawx. Ix-xjenza hija limitata ħafna f'dak l-informazzjoni li tista' tagħtina fuq il-passat. Incidentalment, kien hemm xi ħadd fil-bidu fil-ħolqien li kien hemmhekk u ra x'kien qed isir, il-ħalli innifsu u ħallilna wkoll dokument l-Iskrittura biex inkunu nafu x'għamel u m'għamilx. Tajjeb ukoll li ngħidu li t-tarif xjentifiku jinbidel. Kieku t-tfal tal-lum jaqraw il-ktieb tal-bioloġija li kelli jiena daqs 30-40 sena ilu, jgħidu dan x'inhu jgħid hawnhekk. Dawn ma kollha ċuċati li hawn miktub hemm. L-affarijiet jinbidlu. It-teoriji xjentifiċi jinbidlu, kontinwament jinbidlu. Għaliex aktar m'għandek tarif, aktar ikollok tibdel il-konklużjonijiet li tkun ġejt għalihom fil-bidu. U l-aħħar punt li nixtieq nagħmel fuq ix-xjenza hija din. Ix-xjenza mhix bil-fors materjalista tgħidix inti tgħid. Ħanipprova nispjega hekk. Aħna bħala Kristjani nħarsu lejn ir-realtà, lejn dak kollu li jeżisti fi żewġ sferi ġo xulxin. Għandek l-isfera naturali, dak li naraw bajnejna, missu bidejna, nisemgħu nħossu il-ħolqien tajjeb li nistgħu nosservawh u li nistgħu wkoll nistudjawh. Imma mhux daqshekk biss, aħna nemmnu li l-hemm il-ħolqien, il-fuq mill-ħolqien qabel il-ħolqien kien hemm Alla. Allura aħna nemmnu li r-realtà tikkonsisti f'dak li huwa naturali u f'dak li huwa li l-hemm naturali, dak li huwa sopranaturali. Nemmnu wkoll f'Alla. Dik hija mela n-nuċċali li qegħdin nilbsu aħna. U jekk meta qegħdin nistudjaw dak li huwa naturali, naraw il-fingerprints li qegħdin jippuntaw li xi ħadd tagħmel diżinn fin-natura, aħna nkunu kapaċi ngħidu la darba m'hemmx risposta naturali għal dak li qegħdin naraw, nħossuna liberi illi dak natribuh għal l-emil ta' dak li huwa sopranaturali ta' Alla. Aħna nemmnu f'dak li huwa naturali u supranaturali. Però it-teorija tal-evoluzzjoni hija bbażata fuq filosofija materjalista li tajt illi dak li huwa naturali u dak li huwa naturali biss jeżisti. U m'hemm xejn ħlief dak li huwa naturali iktar minn hekk. Mela, għajdu li intom, jekk fin-natura nosservaw ħwejjeġ, id-diżinn fenomenali tal-ħajja, l-istess eżistenza tagħna, u m'għandniex spjegazzjoni naturali, x'ħanajdu? Jekk jiena qed niskludi mill-bidu li m'hemmx Alla, ma nista' qatt. U dan huwa punt importanti li nifhmuh. Ma nista' qatt natribwixxi dak li nara fil-ħolqien għal idejna Alla. Għaliex? Għax jiena mill-bidu net qabel bdejna eskludejt il-Alla
mill-istorja kompletament. U sfortunatament, ix-xjenza moderna, speċjalment ix-xjenza li għandha x'taqsam ma' passat u ma' dawn il-mistoqsijiet il-kbar, eskludew lill-Alla. Hija xjenza materjalista u allura qegħdin mill-bidunet jeskludu lill-Alla anke l-possibilità li hemm Alla li seta' ħalaq kollox. Ħantikom kwotazzjoni ta' wieħed xjentist, evoluzzjonist famuż fil-bidu tas-seklu ieħor, Professor D.M. Watson. U dan kiteb minn Statesman f'Nature Magazine, kiteb hekk: The theory of evolution itself, a theory universally accepted, somehow, not because it can be proven by logically coherent evidence to be true, but because the only alternative, spatial creation, is clearly credible. ċet jgħid Professor Watson? Aħna kollha nemmnu l-evoluzzjoni xjentisti, imma nemmnu l-evoluzzjoni mhux għaliex għandna provi u loġika li twassalna għal dik il-konklużjoni li bil-fors saret l-evoluzzjoni. Imma għax l-alternattiva l-oħra li hemm Alla li ħalaq kollox, dik għalina hija inkredibbli, ma nemmnuhiex. Jekk iċ-ċirku tagħna huwa ċirku wieħed naturaliżmu biss, natura biss, qatt ma jistgħu jaraw lil Alla u qatt ma jagħtu lanqas il-possibilità illi kien Alla li ħalaq kollox. Din hija filosofija li mill-bidu ċħat lil Alla u allura tara x'tara il-mistoqsijiet kollha trid tweġibhom biss bil-fors forzi materjali. Ħallaqakom ma' 3 persuni dal-għodu. L-ewwel wieħed hu Monsignor Georges Lemaitre. Kien assis Belġjan u li kien primarjament illi ħareġ bl-idea tal-Big Bang. L-idea illi l-univers qiegħed jespandi li huwa vera, imma l-idea tmur li mela jammarru lura fi żmien u dan l-univers jekk immorru biżejjed żmien darba kien tikka waħda. U 13 biljun sena ilu skont din it-teorija, l-univers kollu kien miġbur fi spazju ta' inqas minn ċentesmu, minn sentimeter. Li fih immaġinaw, infatti din hija inkredibbli żgur, kif tista' timmaġina l-univers li huwa tant vast miġbur fi spazju ta' inqas minn ċentimetru. Fejn il-densità tibda tilħaq l-infinit. Temperatura tilħaq dak li huwa infinit. Affarijiet li huma li hemm anke mill-konċetti fiżiċi li nafu bihom illum. Din it-teorija, incidentalment, il-fatt li dan huwa assis kattoliku tindika li t-teorija nifisha ma tiċħadx l-eżistenza tal-Alla. U nnifsu kien jemmen f'Alla, tajjeb. Imma din l-idea li l-univers qiegħed jespandi tista' tispjegana ċertu fenomeni li qegħdin naraw fil-ħolqien illum bla ebda dubju ta' xejn. Imma tispjega kif dak l-ewwel oġġett li huwa kbir daqs ċentimetru dak minn fejn ġie. Għax inti kull ma għamilt, batt il-mistoqsija minn fejn ġie l-univers. U għaddabtieli 13 biljun sena ilu. Ma xorta ma rispondejtilix. Sempliċement u għaddabta lura. Infatti, nikwota mill Scientific American dan il-xjentist kosmologu jikteb hekk: The first and main problem is the very existence of the Big Bang. One may wonder, what came before? If space-time did not exist then, how could everything appear from nothing? Mistoqsija tajba, le? How could everything appear from nothing? Explaining this initial singularity, where and when it all began, still remains the most intractable problem of modern cosmology. Il-kosmoloġija moderna xorta waħda llum għadna question mark kbira: where, how could everything appear from nothing?
U għandna żewġ options. L-ewwel waħda ngħidu li fil-bidu ix-xejn sar kollox, jew inkella fil-bidu Alla ħala is-sema u l-art. Għajdu li intom minnhom mill-liema dawn iż-żewġ statements liema waħda minnhom il aktar loġika. Huwa loġiku li tajt li x-xejn sar xi ħaġa? Xejn u xejn. Imma li kien hemm Alla Etern li bil-qawwa bil-kelma tiegħu joħloq dal-lat mirakolus l-univers, iva, dik tagħmel ħafna aktar sens. Inħallu l-patri Franċiż Belġan, skużawni, u mmorru għar-raġel ieħor, Amerikan darba. Stanley Miller. F'nofs is-seklu ieħor, fil-laboratorju tiegħu, għamel esperimenti fejn qabad skos gassijiet għaddilhom sparks bħalli kieku biex irriproduċu dak li naħsbu li kienet id-dinja eluf ta' snin ilu, miljuni ta' snin ilu skontu. U ra x'kimiċi jiffurmaw. U fost il-kimiċi li jiffurmaw kien hemm l-amino acids, il-nucleotides li huma biex ngħidu hekk il-building blocks ta' dak l-annimali kollha li huma ħajjin, tal-pjanti tagħna ta' kulħadd. U allura minn fatt illi nistgħu bil-chemistry nuru illi l-building blocks għall-inqas xi ħut minnhom jistgħu jiġu prodotti b'dan il-mod mingħajr ebda intelligenza, sempliċiment jekk għandek il-kimiċi, jekk għandek biżżejjed elettriku x'naf jien toħloqhom, illi minn hemm naslu għal konklużjoni illi l-ħajja s-satat oriġinat weħida. Ma kemm tagħmel sens din il-ħaġa? X'ġara bejn hawn u hawn? Taħsbu illi dawk il-blocks tal-Lego sempliċement xi ħadd qed iċekkċikhom jekk jaħlu ma' xulxin bla doġġ u presto inbniet dik id-dar. Taħsbu li dak il-proċess jista' jsir? Meta saqsejt il-John, qabel ma ġejna kont qed nariħi slides, għalli papa dik għamilha xi ħadd. Min anke tifel tozza snin kapaċi jifhem illi il-building blocks per se mhumiex id-dar mibnija bisbuħija bil-mod simmetriku bl-affarijiet kollha magħhom. Qudiemi qed jibnu 3 djar. Ninnota li jiġi trakk tal-ġebel, jitfa' l-ġebel hemmhekk u kombinazzjoni l-ġebel jaqgħu fuq xulxin u tiġi d-dar preċiża. U le, hemm il-ħaddiema, hemm l-arkitett, hemm il-bennejja illi paċenzja u b'intelligenza u b'sena kbira ipoġġu l-ġebla fejn għandha titpoġġa biex imbagħad jiġi il-bini kif nixtiequ aħna. Huwa ċar li jidher li hemm disinn. U allura hawnhekk ma tarax disinn l-ħabib tiegħi. Ma tarax disinn hemmhekk. Li tara l-bniedem sempliċement hemmhekk qegħdin naraw il-muskulatura ta' barra tiegħu mibni b'dak il-mod intriku sabiħ artistiku ngħid jien ukoll. U bil-funzjoni jekk anke biss tħares lejn l-id kemm hija strument versatili li biha tista' tikteb, tista' iddaħħal ħajta ġolabra, tista' taqbad mazza wkoll, tista' tagħti bil-pon, tista' toffri xi ħaġa. L-użu tal-id, din l-id meraviljuża. Ma tarawx elementi ta' inġinerija kemm ilhom sejrin jippruvaw jipproduċu robot li jaqbad bidejh. U mexjin. Imma ara kemm kien hemm sforz ta' xjentisti u teknoloġija biex waslu għal din l-id naqra goffa tar-robots komparata ma' l-id tagħna. Allura fit ta' robot ħabib tiegħi tara l-intelligenza ta' xjentist u ta' dak tat-teknoloġija. Allura fl-id umana ma taraħiex. Kien hemm accident, kien hemm iż-żeba, waqgħet fl-art, ġiet fuq it-tila u wara x'ħareġ. Temnunik ngħid hekk. U jekk tirrepetih darbtejn l-esperiment, jew mid-darba, ħajġik xi darba bħal dawk il-fjuri. Le, taf li dik għamilha xi ħadd, taf li kien hemm artist ngħid jiena bravu u għandu taste sbieħ li penġa dik il-pittura. Allura hemmhekk taraħ l-artist u hawnhekk fil-poppi ta' veru ma taraħx li tal-artist il-kbir illi jagħmel dik il-fjura.
Dak li qegħdin ngħidu. Dak li qegħdin ngħidu. Hawnhekk għandna dan ix-xadin. Qiegħed fuq il-laptop jikteb iċċekkċekk fuq il-keyboard. U naturalment xi ħaġa qed jikteb AZYKPQ żid. Kultant forsi toħroġ kelma bis-sens, BUT ġiet kelma bad. Imma x'inhuma ċ-chances? X'inhuma ċ-chances illi dan jikteb sentenza sħiħa korretta? U xi ħadd tagħmel dawn it-tip ta' kalkolazzjonijiet u l-possibilità hija 1 u ma nafx kemm il-mid zero warajh li tiġri xi ħaġa hekk. Li tikteb 3 kelmiet 4, 6, 8, 10 possibbli li tiġri. Li tikteb sentenza sħiħa trid iddum mhux tittajpja, trid ikollok armi sħiħa ta' xadini jittajpjaw għal miljuni ta' snin biex forsi toħroġ sentenza tajba. Ma biex toħroġ ktieb sħiħ. Ktieb ta' 500 paġna, miktub mingħajr żbalja mill-bidu sal-aħħar. Taħseb li dak il-ktieb jista' jinkiteb mingħajr xi ħadd intelligenti li jaf x'inhu jikteb u qiegħed jiktbu. Taf għalfejn semmejt ktieb? Għax ġo kull ċellola tagħna hemm ħafna informazzjoni miktuba bid-DNA. Imma ħadd żball, għax mhux ktieb wieħed hemm. Hemm 1000 ktieb ta' 500 paġna l wieħed miktubin b'intelligenza f'kull ċellola tiegħi u tiegħek. Spjegali. Kif? Għax għandek sempliċement il-kimiċi tista' bla doċċ tifforma dik l-informazzjoni kollha li hemm ġo fik. U aktar ma xjenza tikber, u aktar ma narfu l-kobor u l-meravilja tal-ħolqien, qalb li hija miftuħa għal Alla, qalb li tippermetti li min naturali tmur fis-sopranaturali. Huwa ċar ħafna ħbib tiegħi illi tajt lele, dawn mhux il-forzi naturali omjin bla intelligenza bla doċċ, dan huwa id-disinn ta' xi ħadd għaref intelligenti, dan huwa Alla illi kiteb dan il-kod din il-kitba kollha. Illa għakom ma' persuna ieħor, tielet wieħed dan ta' fuq kollha. Minu? Charles Darwin, mhux vera. Charles Darwin. Illi f'nofs is-seklu ieħor tela fuq il-Beagle idur id-dinja u fost postijiet li jżaru kien marru fil-Gżejjer fil-Paċifiku Galapagos Islands. U hemmhekk ra dawn l-asafar meraviljużi. Finċes bil-Malti sponsuni, le? Sponsuni. U n-nota li l-sponsuni fuq il-Gżejjer differenti kienu kollha differenti. Jixbħu xulxin kollha sponsuni, imma min kien fuq gżira partikolari li kien hemm ċertu tip ta' ikel, kellu l-munqara adattata għal dak it-tip ta' ambjent. U ieħor li kien fi gżira differenti kellu munqara adattat mod ieħor. U t-teorija tiegħu kienet huwa unlikely, mhux probabbli illi Alla qatt joħloq kull sponsun differenti fuq kull gżira. Huwa aktar probabbli li dawn l-isponsuni għandhom antenat wieħed illi biżmien ħadu varjazzjoni u nbidlu varjetajiet differenti tal-isponsuni. U minn hemm estrapola baqa' sejjer bil-konklużjoni li l-annimali kollha tad-dinja oriġinaw minn annimal wieħed fuq perjodu ta' miljuni ta' snin. Taf xiex? Taf illi Darwin, u minix qiegħed nipprova b'xi mod ngħid xi ħaġa ta' barra minha. Darwin kellu raġun. Fuq dak li osserva il-fatt li l-sponsuni fuq il-gżejjer differenti oriġinaw minn sponsun wieħed hija l-aktar ħaġa ngħid jiena loġika u ovvja li tista' timmaġina. X'inhu ma dawk? Aħna ngħidu razzezz differenti ta' klieb? Dak huma kollha klieb. Għandek kbar, għandek żgħar, għandek bis-suf, għandek bla suf, għandhom saqajhom twab, saqajhom osra, ħelwin, koroħ ta' veru, imtek tkin, suwed, bojot, kannella. Kollha klieb. Kollha klieb. Alla li ħala l-ewwel klieb, kelb u l-kelba,
poġġa varjetà enormi ta' ġins ġo fihom illi sataw jaddattaw skont iċ-ċirkostanzi li jkunu kemm jekk għandek kelb li qiegħed jgħix f'temperatura kiesħa allura jrid iktar suf. U ieħor li qed jgħix f'temperatura li huwa aktar sħuna u umda għandu bżonn mod ieħor. Varjazzjonijiet. Imma huma kollha klieb. U tħallat kemm tħallat hemm varjazzjonijiet kbira, però taf li hemm limitu sakemm tista' tasal. Imbagħad tasal f'limitu illi ma tistax tvarja iktar. U ma tistax minn kelb isir attus, jew isir il-junfant, jew isir tigra. Varjazzjonijiet ġo speċi, ġo klassi ta' annimali kemm trid. Imma kapaċi minn dik l-isfera toħroġ u tibni sfera oħra, dik Darwin qatt ma osserva, ix-xjentisti qatt ma osservawa, illum qatt ma nosservawa. Għaliex inti tista' taqbes 4 piedi, varjazzjonijiet bell-annimali tista' żgur, taqbes 4, u forsi minn 4 piedi bis forsi kbar taqbes 8 piedi. Imma allura b'daqshekk nista' naqbes minn hawn sawdex. Għax din hija l-konklużjoni tagħhom. Il-bidliet żgħar li naraw ġo klassi partikolari ta' annimali jridu jestrapolawha biex jgħidu li tista' toħloq klassi għal kollox differenti ta' annimali. Din naraw ukoll fostna l-bnedmin. Aħna nitkellmu fuq ir-razzets tal-bnedmin, il-Caucasians, l-Orientali, il-Negroes, l-Aborigini u l-bqija. Fil-fatt huma razzets xejn ta' dawn. Din hija razza waħda, ir-razza umana bil-varjetà sabiħa li Alla żejjinna biha. B'kuluri differenti, b'abitudnijiet differenti, imma kollha kemm aħna ugwalment umani. Fil-ktieb tal-bioloġija tiegħi, l-eżempju klassiku għal natural selection li aħna nemmnu fija hija dan, il-peppered moth, il-baħrija imtektka. U fi żmien ta' qabel, l-aktar waħda li kienet prominenti kienet il-bajda ċara. Però mbagħad l-ambjent bida jitħammeġ bin-nugrufun. U l-baħrija s-sewda bdiet issib refuġju tistaħba fis-swidija tan-natura li kienet tgħix fiha. Allura l-asafa li jiġu jtektku jieklu dawn il-baħrija, ovvjament bdew jażlu jieklu il-bajda mhux is-sewda, mhux hekk? Allura llum insibu varjetà iktar minn waħda milli mill-oħra. In-numri jinbidlu, il-proportions jinbidlu. Imma b'daqshekk evolvejna f'xi ħaġa. Bdejna b'żewġ varjetajiet tal-baħrija, waħda sewda u l-oħra mtektka. U llum, 200 sena wara, għadna bl-istess żewġ varjetajiet. Waħda mtektka u l-oħra sewda. Hemm evoluzzjoni, ħloqtna xi annimal ġdid. Le, sempliċement il-proporzjon tal-varjetajiet differenti ta' din l-ispeċi ta' baħrija partikolari. Dik mhix evoluzzjoni, ma żidniex informazzjoni, ma mxejniex il-qudiem, baqajna fejn konna. Tajli ma xtejli għal-fossili, xtejli għal-fossili. Fossili jinstabu f'ħafna partijiet tad-dinja, wieħed minnhom fatti tista' tmur fejn trid Malta u fejn hemm il-ġebel tal-Franka mikxuf taraw il-fossili tal-ħlejja tal-baħar l-imħar u x'nafien qegħdin hemm ġo fih. Però wieħed mill-aktar famużi f'Malta huwa Għar Dalam, le? Ġieli mortu. Ta' min tmur, ta' min taraw it-tipi ta' annimali li kienu jgħixu f'Malta fil-passat. U fost l-aktar fossili famużi li nafu huma l-fossili tal-dinożawri. Saqsejt il-John x'ismu dan il-dinożawru partikolari. Triceratops, iva ftakarta. Triceratops. U mhux waħdu, kien hemm ħafna iktar. Uħud minnhom karnivori, oħrajn kienu jieklu l-ħaxix, u xuħud minnhom kienu jtiru, oħrajn kienu jgħumu. Varjetà kbira, uħud kienu kbar immens, oħrajn kienu żgħar daqs tiġieġa, ġifieri mhux dinożawru jfisser xi ħaġa kbira, jista' jkollok dinożawru daqshekk.
daqs tiġiġa. Il-problema tagħhom dawn l-annimali taf x'inhi? Illum m'għadhomx magħna huma estinti. Spiċċa. Inbidlu f'xi ħaġa? Le, sempliċiment ġew estinti. Kif qegħdin jiġu estinti tant varjetajiet ta' annimali u pjanti anke fi żmienna. X'għad tikkalkola li fi 30 sena li ġejjin 20% tal-ispeċi li hawn bħalissa jkunu meqrudin. U f'100 sena oħra, nibqgħu għaddejjin bir-rata li għaddejjin biha, nofs l-ispeċi tal-annimali li hawn preżenti ħajkunu meqrudin. Fi kliem ieħor, kien morru lura fi żmien naraw bil-istampa klassijiet ta' annimali kollha distinti minn xulxin. Ma narawx annimali jinbidel fieħor, sempliċement klassijiet ta' annimali differenti. Uħud minnhom għadhom magħna sal-lum, oħrajn huma estinti. L-istampa llum tkun xi ħaġa hekk. Għax uħud minn dawk il-klassijiet ta' annimali li kienu jeżistu fil-passat illum ġew estinti. Meta kont nistudja l-A-level tal-bioloġija, il-ktieb kien jismu Biology ta' Roberts, fil-chapter fuq l-evoluzzjoni kien hemm miktub hekk. Direct evidence for evolution comes from studying the animals and plants of the past as seen in the fossil record, a branch of biology known as paleontology. Mela, skont il-ktieb tiegħi li bih tallimt il-bioloġija, l-evidenza vera diretta tal-evoluzzjoni insibuha f'dawn il-fossili. Għaliex, issa mawdi ġara importanti, għaliex jekk annimal imbidel matul miljuni ta' snin u sar klassi ta' annimal differenti, nistenna illi bejniethom dawn nara dawk li jgħidulhom intermediary forms. Iġifieri, il-bidla ma ssirx f'daqqa imma ssir f'taraġġ. Bil-mod, il-mod. U allura jekk inti qed tgħid li dinożawru imbidel f'għasfur, irrid insib dawk il-fossili illi minn dinożawru jibda jinbidel bil-mod sakemm eventwalment isir għasfur. Mela ejja nħaffru, ejja naraw jekk dawn il-forom intermedjarji jinstabux. Fi żmien Darwin ma kinux instabu u Darwin fil-ktieb tiegħu jgħid ċaru tont illi din hija waħda mill-weaknesses, mid-djufija tat-teorija tiegħu, għax il-forom intermedjarji fi żmienu ma kinux jeżistu. Ma tgħid li forsi dak iż-żmien l-istudju tal-paleontoloġija kien għadu fil-bidu tiegħu, fair enough. Għaddew 150 sena, instabu ħafna eluf kbar ta' speċi differenti ta' annimali u pjanti. U x'jgħidu l-evoluzzjonisti moderni issa? X'jgħidu? Instabu dawn il-forum intermedjarji għax din hija l-crux, din hija l-bużillis ta' kollox. Jekk dawn il-forum intermedjarji ma jeżistux, allura t-teorija tal-evoluzzjoni tikrolla. David Kitts jgħidlek, despite the bright promise that paleontology, l-istudju tal-fossili, provide a means of seeing evolution, it has presented nasty difficulties for evolutionists, the most notorious of which is the presence of gaps, dawn il-missing links, in the fossil records. Għaraw xajt, evolution requires intermediate forms. Għanda bżonnom. Minajrom it-teorija ma taqorġ. Evolution requires intermediate forms between species and paleontology does not provide them. Studenti, meta fl-iskola jgħidulkom li sabu il-missing links, jgħidulhom ix-xjentisti ta' veru kapaċi jammettu l-intermediate links, ma nstabux. Stanley, evoluzjonista ieħor, jgħidlek, the known fossil record fails to document a single example of gradual evolution and hence offers no evidence that Darwinian evolution can be valid. Din hija xjenza ta' vera, li inti tfittex, li inti għamil teorija
it-teorija titlob li jkun hemm il-forum intermedjarji, mortu fit-tiext, ħaffirtu rajt xem fil-fossili, fit-tiext il-missing links, u il-missing links, ħbib tiegħi, missing kienu u missing għadhom. U missing ħajibqa' għax ma jeżistux. Teorija tal-evoluzzjoni tittanta tispjega l-eżistenza tal-ħolqien mingħajr il-ħallieq, tal-ħajja mingħajr ħajja, tal-bniedem mingħajr Alla. U jiena konxju li l-ftit li għadt illum huwa biss hekk toma żgħira tal-evidenza. U jekk bniedem għandu mistoqsijiet fuq l-evoluzzjoni, jiena nħeġġu aqra hemm kemm trid materjal, kull argument ġie mwieġeb. Ma nafux kollox, imma meta taqra ktieb miktub minn evoluzzjonista u ktieb miktub minn nisrani li jara l-istess evidenza, iġġudika int minn minnhom għandu raġun. Iġġudika int u jiena ma nibżax naqra kemm ktieb ta' wieħed evoluzzjonist u kemm ktieb ta' ieħor Kristjan u nqabbel l-argumenti tagħhom u l-konklużjoni u dan il-proċess għamiltu mhux fuq ġurnata imma fuq snin, speċjalment meta kont żagħżugħ ta' 20-30 sena. Snin sħaħdhom naqra dawn is-suġġetti u ma kelli l-ebda dubju illi t-teorija tal-evoluzzjoni hija teorija fażulla, m'għandix sapport xjentifiku vera. Hija biss twemmin fuq il-passat illi tipprova tispjega dak li ġara u dak li aħna mingħajr Alla. U ma jaslux. Huwa ħafna aktar loġiku li tassumi li hemm Alla li fil-bidu ħalaq kollox u Alla li bl-intelligenza tiegħu tefa' id-disinn meravigliuż tal-ħajja ġufina. Teorija tal-evoluzzjoni mela hija mibnija fuq filosofija materjalista, tiftakruhom dak iċ-ċrieki? Iċ-ċirku wieħed, m'hemmx ċirku, natura u sopranaturali, imma n-natura biss. Fil-verità hija mibnija fuq l-ateizmu, il-fatt li inti neħħejt lil Alla mill-bidu. Warrabt lil Alla. U hija mibnija wkoll fuq l-umaniżmu sekolari. Għaliex jekk m'hemmx Alla, tafu min hu l-aktar persuna importanti fil-univers? Għal-bniedem. Il-bniedem innifsu. Għal-bniedem irid iwarrab lil Alla għax irid joħodlu postu, effettivament. U dak huwa il-kultura moderna li qegħdin ngħixu mija anke f'Malta ta' sekularizmu umanista. Il-bniedem jiddetermina x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, x'irid, x'ma jridx u m'għandu bżonn jirrispondi lejn ħadd, m'għandu bżonn jirringrazzja lil ħadd, m'għandu bżonn iwieġeb lejn ħadd ma huwa accountable lejn ħadd, il-bniedem huwa accountable lejn innifsu jien nagħmel dak li rrid jien mingħajr ma nindaħal li ħadd u ma nagħti bżonn nagħti rendi kont ta' dak li qed nagħmel lil ħadd. Dak hu li jrid il-bniedem. U t-teorija tal-evoluzzjoni minn għalih tagħtih sapport xjentifiku għal kburija u dnub tiegħu. Ħanagħmel 3 mistoqsijiet jew 4. X'inhu l-bniedem huwa autonomu jew dipendenti? Autonomu ġifieri jagħmel li jrid? Teorija tal-evoluzzjoni jekk hija vera, il-bniedem għandu kull dritt jagħmel li jrid. Għax m'hemm ħadd iktar u jagħmel li jrid bħajtu. Imma l-iskrittura tgħid li blaħ dak li mhux għaqli jgħid f'qalbu m'hemmx Alla. U għalfejn jgħid m'hemmx Alla? Kollha tħassru u għamlu l-ħażen ta' min jistmerru, m'hemm ħadd li jagħmel it-tajjeb. Għaliex jgħid li m'hemmx Alla? Għax irid jidneb, għax irid jagħmel fattieħ, għax irid jagħmel ir-rieda tiegħu mhux ir-rieda ta' min ħalqu. Allura jippretendi għal għajnehu u jgħid le m'hemmx Alla, ħanagħmel l-rid billi nikdeb nisraq nidajjem nagħmel l-rid, kull ma ħanagħmel m'għandi bżonn nagħti rendi kont lil ħadd. Hekk jixtieq jgħix il-bniedem. Ovvjament meta qed jgħix hekk qed jgħix gidba, għax billi tiċħat l-eżistenza ta' m'intix ħadd neħħi lil Alla mill-istorja. Alla jibqa' hemm huwa inti li blaħ illi qed tgħix f'ribellioni kontri jew sempliċement tala għajnejk biex taparsi Alla ma jeżistix. It-tfal żgħar jagħmlu hekk. Le, bniedem mhux autonomu. Bniedem huwa dipendenti fih ngħixu u nitħarku u għandna l-esistenza tagħna. Għax minnu u bih u għalih. L-istess nifs li qed tieħu bħalissa ġej minn Alla, inti ddependi fuq Alla, u allura inti jistħoqlok illi tirringrazzjah lil Alla u tkun grat leh u tagħtih qima u tobdih.
Fl-Ekklesjast naqraw ftakar issa fil-ħalliq tiegħek. Ibża minn Alla u ħares il-mandamenti tiegħu għax dan huwa dmir ta' kull bniedem. Il-bniedem x'inhu jagħmel tila l fuq qed javvanza l qudiem jew waqa' l-isfel. Naturalment f'għajnejn il-bniedem fit-teorija tal-evoluzzjoni il-bniedem qiegħed javvanza. Min tarawhom dawk l-istampi li qabel kien qisu ċadina mbagħad beda jitwal, mbagħad ġab lodda, mbagħad kiber u mhux reġgħu niżel hekk quddiem il-kompjuter, le? Min għalih qed jikber. Ma nafx tax naf fil-seklu ieħor meta suppost il-ħaqna l-quċċata tagħna nqatlu nies fi gwerer aktar milli nqatlu fis-seklu kollha ta' qabel. U ngħidu li l-bniedem qed jikber, qed javvanza mexxin il-qudiem u ħarsu madwarkom araw kemm mexxin il-qudiem. Il-ħażin fil-gburija ta' wiċċu ma jfittix lil mulej fil-ħsibijiet kollha m'hemmx Alla. Qalb f'qalbu ma niċċaqlaqx għax jien qatt ma nkun fil-bżonn. Tinstemaw nota ta' gburija li bniedem jaħseb li hu waħdu bl-erf tiegħu, bis-saħħa tiegħu, bil-qawwa tiegħu jista' jmexxi, jista' javvanza, jista' jsolvi l-problemi tiegħu. Hekk minn għalih il-bniedem. Il-bniedem qed jgħix gidba għax mhux javvanza. Għas sejjel lura u s-saħħa ta' kull bniedem sejjel lura u eventwalment il-qabar ħajrbaħ fuq kull bniedem, anke l-aktar wieħed gburi fosthom. Nħarsu madwarna naraw l-elementi sbieħ fin-natura, ma madwarna wkoll naraw elementi ta' tbatija u mewt u xewku u liq, għaliex l-Iskrittura tinformana li ftit wara li Alla ħalaq id-dinja u għamilha tajjeb u tajjeb wisq daħal id-dnub, ir-rebeljoni tal-bniedem li ġieb id-dnub ġab il-mewt u tbatija u l-konsegwenzi kollha. Għalhekk bħalma b'bniedem wieħed Adam id-dnub daħal fid-dinja u l-mewt bid-dnub u hekk il-mewt għaddiet għal fuq kull bniedem. U dan huwa li nosservaw madwarna. Le bniedem waqa' u għax waqa' laħwa għax waqa' għandu bżonn min jerfgħu. Jekk intilef għandu bżonn min isibu. Jekk huwa mitluf għandu bżonn feddej. U l-Iskrittura naqraw kif Alla bagħat il-libnu biex imut ippatti il-konsegwenzi ta' dnubietna u stess bil-mewt tas-salib biex imbagħad bil-qawmin tiegħu aħna wkoll insibu il-ħajja u l-fidwa tagħna. Għandu tama l-bniedem jekk tkun evoluzzjonist u tkun konsistenti miegħek innifsek ikollok tgħid li leta. Għaliex x'jiġrilu annimal ħares madwarek jgħix minn ftit minn iktar imma fl-aħħar mill-aħħar kollha jerġgħu jiġu riċiklati. Le? Mhux hekk jiġri. Titwieled tgħix u tmut u tispiċċa. Tgħidli ma jiena t-tama tiegħi għas-soċjetà umana kollha u l-soċjetà umana tikber u tissaħħaħ u titjieb. Iva, ejja ngħidu li b'xi mod jew ieħor tagħmel dak li qatt m'għamlet. Imma se jiġrila eventwalment is-soċjetà umana ħares lejn id-dinożawri sar minnhom illum fossili kull huma. U jekk aħna ma nilħqux insiru fossili kollha kemm aħna bħala bnedmin, ħajġi żmien meta x-xemx tibda tespandi u tibla d-dinja tagħna. U jekk naħarbu b'xi mod jew ieħor fuq pjaneta oħra l-bogħod, eventwalment l-enerġija tal-univers tibda tisfaxxa fil-xejn, l-univers qiegħed jiksaħ sakemm isir kiesaħ absolute zero. Hemm tama il-bniedem jippreferi jitlaq lil Alla minn ħajtu u jgħix mingħajr tama. Timmaġinaw illi inti tlaqt l-unika sors ta' tama tiegħek u tippreferi illi tispiċċa tiġi estint milli tgħix milli taċċetta u tqim lil Alla li ħalqek. Imma anke hawnhekk il-bniedem qed jgħix gidba għax fil-fatt hemm aktar konsegwenzi minn sempliċement l-estinzjoni tiegħu. Għaliex ħlas id-dnub u l-mewt u l-Iskrittura tgħidilna li t-tmiem tal-bnedmin ħżiena li ma jilqgħux lil Kristu, it-tmiem tagħhom u l-infern għall-eternità. It-tama tinsab flotja ta' Alla li hija l-ħajja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. Għalina l-insar, għalina li nemmnu fis-sopranaturali, għalina li nemmnu f'Alla u fil-ħniena tiegħu li bagħat il-libnu iva, għalina hemm tama ta' ħajja ta' dejjem. U l-aħħar ħaġa, x'inhu l-għan tal-eżistenza? Jekk jiena nemmen l-evoluzzjoni, nemmen li l-lum qiegħed għada ma nkunx,
L-aħjar motto għandu jkun dan, ħaniklu nixorbu, għax għada immutu. Namlu festa, niskru, nifirħu, namlu nieħdu baż, għax illum għada m'għadniex. U nifirħu mhux għax verament ferħanin, imma biex ninsew kemm hu krudil id-destin tagħna li għada jien semmut. Taraw ħafna nies għaddejji b'ħafna attività, min fix-xogħol, min fid-divertiment, imma meta tfittex il-ferħ ġenwin fil-qalb, ma ssibux. Għax qegħdin jgħixu għalihom infushom. U aħna maħniex maħluqin għalhekk. Aħna ma konniex maħluqin għalina nfusna. Aħna konna maħluqin għal Alla. U lilu ngħidu int jistħoqlok omulej li tilqa' glorja u ġieħu seta' għax int ħlaqt kollox u bir-rieda tiegħek saru u nħolqu. U aħna li lilna ħalaqna fi xbija tiegħu u tagħna dik kapaċità li narfuh u nħobbuh u li nirċievu l-imħabba tiegħu, iva għalina hemm tama kemm issa kemm għall-eternità. It-tama tagħna hija fil-ħalli innifsu f'Alla. Ira tara lejn stampa bħal din ngħid. X'jiġik f'moħħok? X'inhi r-rispons ta' qalbek? Jiena ngħid għalija r-rispons tiegħi huwa dan. Hija talba lil Alla, smewiet ixandru l-glorja ta' Alla u l-firxa tas-sema turi emili dej. Nitolbu. Blind, but now I see.